Nipro. Ħadd jitħassrek. Le, marret il-ħadd jitħassarni. Vera ma nixtieq il-ħadd li jitħassarni. Anke l-kelma miskina u hekk tipo, I mean why? Mhux għax ħaġa ħażina, again għax that's me, ġifieri ħadd m'għandu jitħassar il-ħadd fil-verità, għaliex kulħadd għandu sabiħ tiegħu, kulħadd għandu so everyone tipo rridu nkunu fuq il-mejda u ngħidu wara inti hekk, jiena hekk. Ma jfissirx li jien naf xi ħadd taw fuq jara l xi ħadd taw isfel li huwa miskin, jew il-kontra. Li tgħin huwa tgħin. Inti tgħin ma tgħinx biex jgħinuk lura, inti tgħin għax vera trid tgħin u tħoss li għandek isma' I want to help. U dik hija jiena, ġifieri ma nagħmel xejn biex nieħu lura. No, anzi, nieħu pjaċir ħafna meta xi ħadd ifaħħarni minn wara dari aktar mill-quddiemi. Meta xi ħadd jien naf ma wara dari għajli jisra kemm qalet affarijiet sbieħ tajbin Melanie konti da magħha eżempju, dik tollini ħafna iktar milli lik qudiemi qed tgħidli kemm int tajba, kemm inti hekk, kemm tiġobni kif taħdem. So għax qisu dak li jkun tibża li jekk qed jgħidlek f'wiċċek qed jgħidlek biex jidher sabiħ, anke mhux jekk mhux dejjem. Mhux dejjem tkun hekk. Għax għandi nies li jibgħatuli regolari u nieħu pjaċir ħafna bihom sewwa. Imma